B'avviż legali li ġie ppubblikat fil-jum tat-Tnejn pajjiżna ser jara l-ftuħ ta' diversi ċentri f'Malta u Għawdex li se jilqgħu fihom it-tfal ta' ħaddiema li jagħmlu xogħlijiet essenzjali fosthom ta' dawk fil-qasam tas-saħħa u l-forzi tal-ordni. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana qalet kif dawn iż-żminijiet il-Gvern reġa' ħareġ li għajnuna issa dawn il-familji li m'għandhomx fejn iħallu lil uliedhom peress li l-iskejjel ingħalqu. L-avviż legali ħajjippermettilna illi dawk il-ġenituri li qegħdin joffru servizzi essenzjali t-tfal tagħhom ħajkunu jistgħu jibgħatuhom ġo ċentru u hemmhekk it-tfal ħajkunu jistgħu jsegwu l-lezzjonijiet online. Għadna kemm ħadna l-awtorizzazzjoni biex nużaw iċ-ċentru ta' San Ġwan, hemm ċentri oħrajn identifikati kemm Malta kif ukoll f'Għawdex, però dan ovvjament jiddependi mid-domanda illi ser ikollna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni spjegat kif f'dan il-każ qed jittieħdu protokolli ferm stretti sabiex tiġi salvagwardjata saħħet l-istudenti u anke l-edukaturi. Għandna l-protokolli illi diġà huma in place u li jenna nħadmuhom ġifieri dawk ħadmu taw riżultat. Però ovvjament issa minħabba ċirkostanzi anke l-avviż legali jippermetti li jista' jkun hemm protokolli addizzjonali biex inkomplu nsalvagwardjaw is-saħħa tat-tfal tagħna kif ukoll anke dawk li ħajkunu qed jaħdmu hemmhekk. Il-Ministru għall-Edukazzjoni qalet li ċ-ċentri lesti biex jibdew jaħdmu u għalhekk appellat lil dawk li jixtiequ jagħmlu użu minn dan is-servizz kruċjali sabiex japplikaw minn fuq is-sit tal-Ministeru. Tikkumplimenta din il-miżura hemm dik li l-istudenti kollha jkollhom aċċess għat-tagħlim fosthom li ngħataw laptops u internet b'xejn.